Kull ma rrid huwa li pajjiżi jimxi l-qoddim u nemmen li nista' nasal li nagħti alternattiva aħjar għal pajjiżna għaliex il-poplu Malti wawċ ikollu jixtieq u għandu dritt li jkollu moħħu mistrieħ u li jgħix f'pajjiż normali. U din hija il-paġna ġdida li jiena qed nofri. Dan sostnih il-kap tal-Partit Nazzjonista Bernard Grech waqt il-programm Ekstra fuq ix-Xandir Nazzjonali fejn tenna lil Partit Nazzjonista kif f'mumenti ta' diffikultà kbira għal poplu kollu qed jibqa' joffri paġna ġdida għal pajjiżna u tkellem ukoll fuq kif il-Partit Nazzjonista qed jibqa' kontinwament jiġġedded biex ikun tassew gvern alternattiv għal pajjiżna. Taf x'inhi t-traċedja Xavier? It-traċedja hija li għaddew kważi 35 minuta f'din l-intervista. U minħabba dan kollu li qed jiġri f'pajjiżna tort tal-Gvern Laburista, jien kap tal-Oppożizzjoni ma nistax nitkellem u għadni ma sibx il-ħin biex nitkellem x'nista' nagħmel għal pajjiżi. Din hija r-realtà li qegħdin ngħixu. U allura id-diskors politiku, in-nies li qegħdin isegwuna minn djarhom ma jistgħux jevalwaw fejn nista' noħodhom jien. Għaliex sfortunatament għadna nitkellmu fuq dak li ġara fil-passat għaliex għax kellna istituzzjonijiet illi ma ħadmux. Bernard Grech ta' ħarsa lejn is-sitwazzjoni kurrenti ta' pajjiżna u kif in-nuqqas ta' azzjoni tal-Prim Ministru Robert Abela qed ixxekkel il-ħidma li suppost għandha titwettaq għal ġid tal-poplu kollu. Aħna nistennew li l-Prim Ministru li għandu il-poter għaliex huwa l-Prim Ministru li fidejh għandu ċwievet tal-poter eżekuttiv dan il-pajjiż illi jagħmel dak li għandu jagħmel u jkellem il-Ministri u jieħu passi. Tul intervista l-kap tal-Partit Nazzjonista tkellem dwar in-nuqqas ta' azzjoni f'waqta mill-Gvern Laburista fil-konfront tal-pandemija u tenna li kieku ttieħdu deċiżjonijiet aktar serji pajjiżna kien jara ferm anqas każijiet tal-COVID-19. Bernard Grech tkellem ukoll fuq l-ħtieġa ta' trasparenza anki fl-awtorità tax-xandir u l-ħtieġa kbira li l-istazzjon nazzjonali ikun tassew bilanċjat.